F'pajjiżna hawn ma' 3244 infermier li jagħtu servizz lil pazjenti u anzjani li jkunu qegħdin rikoverati fl-Isptar Mater Dei, l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Monte Carmeli, San Vincenz de Paul, Djar tal-Anzjani u sptarijiet privati. Fl-aħħar 5 snin l-att ta' infermiera fis-settur pubbliku żdied b'552. Madankollu xorta jeqpa' l-bżonn ta' aktar infermiera. Bil-Ministru għas-Saħħa u d-Deputat Prim Ministru Chris Fearn qal li hemm bżonn 250 infermier. Din is-sena mill-Università ta' Malta se jgradwaw mal-200 infermier u mill-MCAS se jgradwaw 30 infermier ieħor. Għandna wkoll kors ġdid issa fl-MCAS flimkien ma' Northumbria University li hija università rinomata Ingliża fejn qegħdin nagħtu wkoll kors ta' nursing. L-entry requirements huma differenti minn tal-università u allura nagħtu aktar opportunità lill-studenti li huma interessati fin-nurses biex jagħmlu dan. 12 ta' Mejju huwa l-jum iddedikata l-infermiera. Il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel Marija Kutajjar kellha kliem pożittiv għal viżjoni tal-Gvern fil-qasam tas-saħħa. Madankollu tennit l-appell tagħha sabiex aktar żgħażagħ jażlu l-karriera ta' infermier. Karriera li tagħti ħafna sodisfazzjon u li tgħin lill-pazjenti fi żmien diffiċli. Bażikament matul ix-xahar ta' Mejju l-MUMN taħdem ħafna biex tippromovi din il-professjoni biex kemm jista' jkun aktar żgħażagħ jidħlu għal kors tal-infermiera.